Rrid nirrimarka li din is-sena hija sitwazzjoni totalment differenti minn dik li kellna s-sena li għaddiet, hekk kif qegħdin naraw illi waqt li s-sena li għaddiet ibbażajna iktar fuq restrizzjonijiet, din is-sena qegħdin nibbażaw iktar fuq il-vaċċin. Hekk qalilna il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo meta kienet iwieġeb domandi dwar il-pandemija u restrizzjonijiet imposti fir-rigward ta' turiżmu u vjaġġar. Waqt li s-sena li għaddiet ibbażajna iktar fuq restrizzjonijiet, din is-sena qegħdin nibbażaw iktar fuq il-vaċċin. Dak li qed jgħid li bbaża fuq il-Ministru wassal għal differenza mhux żgħira fil-każijiet meta wieħed iqabbel Ġunju u Lulju tal-2020 ma' dawk ta' din is-sena. F'Ġunju tal-2020 pajjiżna reġistra 52 każ ta' COVID-19, f'Ġunju tal-2021 88 każ. F'Lulju tas-sena l-oħra pajjiżna reġistra 154 każ ta' coronavirus. Sa issa f'Lulju ta' din is-sena diġà rajna 2215 il-każ. Fl-2020 il-Ministru tat-Turiżmu kienet Giulia Farrugia Portelli u wara l-iżbalji li saru fir-rigward tal-pandemija u t-turiżmu, il-Prim Ministru Robert Abela kien ħatar lil Clayton Bartolo f'din il-kariga hekk kif il-famużi mechanisms tal-Ministru Portelli ma ħadmux. Sar x'sar ma rajniex differenza x'il-każi reġgħu bdew jiżdiedu. X'inhu l-pass il qudiem u x'nistennew iktar għaliex li ħamlet kien ħażin li għamilt inti jidher li ma ħadimx laqqas biex se tkun qed tagħmel. Fuq jekk li nagħmel jiena jaħdim xi jew ħalli l-poplu jiġġudika. Fid-dawl ta' din iż-żieda allarmanti fil-każi, il-Ministru tat-Turiżmu kien mistoqsim il-medja indipendenti. Do you have any regrets? Mistoqsija bħal din, inti tridni ngħidlek iva jew le. F'dinja ideali nkun nista' ngħidlek iva jew le. F'dinja li qegħdin ngħixu pandemija, huwa ċar li l-pandemija qiegħda ġib sfidi lil kull pajjiż fid-dinja kollu mhux biss lil Malta, huwa diffiċli li nwieġbek iva jew le. Do you think Malta opened too fast at all? Ftit ta' żmien ilu kellna min kien qed jikkritikana li qegħdin niftħu bil-mod wisq. Ullum jiġu jgħidulna jew jistaqsu jekk ftaħniex mal wisq. Jiena naħseb li l-approach li ħadna kienet waħda tajba. L-approach tajba li qal li ħal Ministru mhux biss waslet għal żieda allarmanti fil-każi ma waslet ukoll biex pajjiżna jitpoġġa fuq il-lista l-ħamra tal-ECDC. Mistoqsi dwar dan, Clayton Bartolo ġustifika li mhux Malta biss tpoġġiet f'din il-lista. Ma kienx Malta biss illi ċalqet għal kullu red listing. Min-naħa l-oħra, l-eks Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia ġustifikat il-lista l-ħamra b'dan il-mod. Naħseb jekk tħares madwar id-dinja kollha tara li numri tilgħin kull imkien. Kinko Tajjar, Net News.